Fil-programm tal-lum se nitkellmu dwar kitbiet li għandhom x'jaqsmu mal-ornitoloġija, kif ukoll dawk ta' ħut fl-ibħra Maltin. Sa mill-bidu l-għasafar minn dejjem affaxxinaw lill-bniedem għal diversi raġunijiet. Forsi moħbija fina hemm din ix-xewqa li meta nħarsu lejn għasfur jittajjar fi smewwiet inkunu nixtiequ nagħmlu bħalu. Ir-rappreżentazzjoni tal-għasafar insibuha f'diversi forom ta' arti. L-Eġizzjani żejnu l-oqbra tagħhom b'disinji ta' għasafar. F'Malta nsibuhom ukoll fost l-oħrajn fit-tempji preistoriċi u fil-fdalijiet Rumani. Ir-rix kien jintuża b'modi differenti, fosthom dekorazzjonijiet kif ukoll biex jimlew l-imħadet. Fil-ktieb History of Ornithology in Malta ta' Joe Sultana u John J. Borch naraw li f'Malta nsibu numru ta' postijiet b'ismijiet ta' għasafar, fosthom Whittle-Merrill. Naraw ukoll kif l-ismijiet ta' għasafar influwenzaw anke il-laqmijiet ta' individwi, bħal tal-Pespux. Minn barra l-għasafar bħala gżira f'nofs il-Mediterran insibu baħar li hu rikk b'varjetà kbira ta' ħut. Anki hawn, sa mill-bidu, insibu tinqix ta' ħut fit-tempji preistoriċi. Nibdew billi nħarsu lejn xi kitbiet dwar l-ispeċi ta' ħut fl-ibħra Maltin. Biex ngħidu hekk l-ewwel biċċa xogħol li nsibu fuq il-ħut ta' Malta hija fil-kitba ta' ċantar li ċantar kien biex ngħidu hekk qabad id-deskrizzjoni di Malta ta' qabela u żied fuqha. U fost l-affarijiet li żied li qabela kien ġast għamel aċċenna lihom kienet lista ta' ħut. U da qegħdin ngħidu fl-1760. Matul iż-żmien kien hemm pubblikazzjonijiet oħrajn, però l-ewwel lista li nsibu ta' ħut li jinstabu fl-ibħra Maltin tmur lura għall-1838 ix-xogħol ta' Trapani, fejn Trapani isemmi numru sostanzjali ta' ħut li kienu ġew biex ngħidu ħafna minnhom maqbuda mis-sajjieda li kienu jiffurmaw parti mill-fawna teoloġika ta' Gżejjer Maltin. Ix-xogħol ta' Trapani mbagħad serva bħala bażi biex naturalisti oħrajn bħal Giuseppe Despot, bħal Crispo Barbaro, bħal Guido Lanfranco u aktar reċenti oħrajn bħal Farrugia Randon u Sammut għamlu jew preżentaw il-pubblikazzjonijiet tagħhom. Però l-bażi kienet ta' Trapani, ix-xogħol ta' Trapani. Wara Trapani kien hemm Gavino Gulija, u mbagħad warah tifel tiegħu Giovanni Gulija li taw kontribut qawwi fejn jidħol l-istudju tal-ħut fil-Gżejjer Maltin, sensiela ta' pubblikazzjonijiet kemm bil-Malti, kemm bl-Ingliż, bit-Taljan u bil-Franċiż, xogħlijiet li ġew pubblikati f'rivisti u ġurnali barranin. Wara Gulija mbagħad kien hemm nsibu l-xogħol ta' Andrew Lee Adams in the-Note of a Naturalist in the Nile Valley in Malta fejn ukoll jagħmel lista, jippreżenta lista ta' ħut li jinstabu fl-ibħra Maltin. Jeżistu diversi kitbiet dwar il-ħut li nsibu madwar il-Gżejjer Maltin u daw imorru lura l-iktar lejn l-aħħar tas-seklu 19. Però dawn ħafna drabi huma listi biss, m'hemm xejn xjentifiku, m'hemm xejn iddettaljat li jikkonferma li daw il-ħut instabu żgur madwar il-Gżejjer Maltin u sintendi ħafna minnhom mhumiex kompluti lanqas. Nistgħu nsemmu dawk ta' Gulija, nistgħu nsemmu dawk ta' Crispo Barbaro, u mbagħad jidħlu mbagħad iktar dettaljati fihom bħal ta' Giuseppe Aquilina, Giuseppe Despot, hemm diversi listi minn daw. Sintendi biż-żmien mbagħad insibu nies bħal Lanfranco, kotba li għamiltina wkoll stess, illi iġibu mbagħad il-ħut mhux biss fil-verżjoni tagħhom biss Ingliż jew Malti jew Latin, imma wkoll bit-pinġijiet jew inkella b'diżinji biex juru eżattament biex in-nies ikunu jistgħu jarfuhom ukoll b'mod viżiv.
Minn barra Giuseppe Despot u Guido Franco, kittib ieħor li forsi ftit nies jafu bih, kien tabib Louis Zammit. Louis Zammit kien kiteb ktib wieħed fuq il-ħut perikolus li jista' jagħmilna ħsara aħna u nomu, kif ukoll lista ta' ħut, però kien ukoll pinġihom ukoll bideħ. Kitbiet bħal dawn jgħinuna nifhmu ir-rikkezza ta' dawn il-ħlejqiet. L-importanza tagħhom hija importanza storika, però importanza wkoll xjentifika. Għax inti tista' tara numru ta' speċi li forsi kienu komuni fl-1800 u llum għadhom jinstabu. Jew inkella ma kienux jinstabu f'dak iż-żminijiet u llum huma komuni. Allura anke meta wieħed jara l-pubblikazzjonijiet u aktar ma jkun hemm pubblikazzjonijiet aktar għandek stampa ċara, wieħed ikun jista' jibni eżatt x'ġara, x'inhu jiġri u x'jista' jiġri fil-ħut li nsibu madwar il-Kosta Maltija. Ma nistgħux insemmu l-ħut u l-baħar mingħajr ma nsemmu s-sajd. Probabbilment l-ewwel nies li kienu japprezzaw il-ħut kienu s-sajjieda nnifiżhom. Għax l-iskop tagħhom ma kienx biex ngħidu ara kemm huma sabiħ għallhom puka, ara kemm hu sabiħ dawk il-molluski, ara kemm huma sbieħ dawk l-ikonodermi, dawk l-istilel tal-baħar, l-iskop tagħhom kien pratikament biex jaqbduhom biex jieklu. Jiġifieri dik irridu nammettu illi l-industrija tas-sajd li tagħti l-iktar importanza li daw il-ħlejjaq tal-baħar, s'intendi. U probabbilment meta l-ewwel nies ġew Malta abitaw il-gżejjer tagħna kienu diġà sajjieda, ġew probabbilment min-naħa ta' Sqallija u kienu diġà jafu kif jistadu u s'intendi biex ġew minn Sqallija l-Malta kienu diġà ma' baħħara biex waslu sa hawnhekk. Allura s'intendi l-industrija tas-sajd kellha tevolvi speċjalment f'dawn l-aħħar ftit mijiet ta' snin. Daw is-sistemi ta' sajd huma dokumentati b'diversi modi. Tista' xi drabi ssib xi tpinġija l-emmulaw antika sewwa, però jeżistu wkoll rapporti fuq is-sajd illi saru kemm fi żmien il-kavallieri kif ukoll fi żmien l-Ingliżi. Rapporti biex jaraw daqsxejn din l-industrija fi x'inhi, fiex waslet, x'qiegħda tagħmel. Ħafna drabi sempliċement kienu jsiru biex jkunu jistgħu jistudjaw ftit l-andament tagħhom. Xi drabi, ħafna drabi, anzi, meta kont nagħmel riċerka, kont ninduna li kienu jintużaw daw l-apparati tas-sajd, pereżempju għax naqra xi petizzjoni jew xi ilment illi xi sajjid kien jagħmel kontra ieħor u anke xi drabi jispiċċaw anke quddiem xi notar qegħdin jilmentaw pereżempju li wieħed qiegħed jistat fejn is-soltu jistatu, qed jitfa' n-nases fejn soltu jitfa' fin-nases hu. Ta' 300 sena ilu da, allura ovvjament wieħed jista' jinduna li s-sistemi tas-sajd dik is-sistema tas-sajd kienet diġà qed tintuża dawk iż-żminijiet. Rapporti li nsibu dwar is-sajd inkirbu maġġor parti minn nies barranin. Ġifieri kienu jqabdu pereżempju l-Gvern Ingliż kien iqabbad xi barranin minn barra bħal Derham u Geiger u Bornell. U mbagħad issib pereżempju xi Maltin bħal Giuseppe Despot illi wkoll kiteb rapporti fuq is-sajd. Rapporti stess li d-Dipartiment tas-Sajd minn l-1921 beda jopera u allura awtomatikament bil-fors kellu kull sena idaħħal rapport fuq is-sajd lill-gvernatur ta' dak iż-żmien. Dawn il-kitbiet jgħinna napprezzaw iż-sbuħija tal-jem taħt il-baħar. Naħseb illi ħafna nies anke qegħdin nitkellmu fuq 200 sen ilu, 300 sen ilu, ma tantx kienu jagħtu każ taħt il-baħar ħlief s'intendi s-sajjieda, ma tantx issib fil-fatt studji u rapporti
fuq il-ħlejjaq li hemm ġol baħar, issa jew għax in-nies ma kinux jarawhom, allura awtomatikament bħalma ngħidu bil-Malti il-bot mill-lajn, il-bot mill-qalb. Jew inkella x'kont issib ftit nies li kien jinteresshom jomu jiskopru x'hemm taħt il-baħar daqskemm forsi ssib illum. U ma kienx hemm ukoll lodda bħal sempliċement maskra tas-sajt jew inkella sintendi diving suits u daw l-apparjat li wieħed ikun jista' jgħodos. Imma daw kienu nies veterani għal dak iż-żmien li bdew japprezzaw il-biodiversità wkoll tal-baħar tagħna. Li bil-mod il-mod mbagħad nies oħrajn bnew fuqhom biex ikun jistgħu japprezzaw iktar xemm taħt il-baħar u mhux l-isbuħija biss ta' taħt il-baħar, imma l-importanza wkoll tal-baħar, il-biodiversità mhux biss ta' dak li nsibu fil-wiċċ tal-ġifieri fl-art, imma l-biodiversità speċjalment għalina l-Maltin li teżisti fl-ibħra madwarna hija importanti ħafna. Insibu għasafar li jbejtu f'Malta u oħrajn li jpassu minn hawn. Nisimgħu ftit aktar dwar il-pubblikazzjonijiet li għandna fil-qasam tal-ornitoloġija f'Malta. L-eqdem xogħol li nafu bih huwa tal-Franċiż André Tevet fl-1575 fejn fost affarijiet oħra isemmi lista ta' għasafar li jpassu minn fuq il-Gżer Maltin. Jiffoka li żjed però fuq it-ter tal-Priża. Ovvjament il-perjodu tal-kavallieri kien il-falkonerija kienet importanti u ħafna mir-riferimenti kienu jkunu propju f'dwar it-ter tal-Priża. Wara Tevet ġew oħrajn li komplew jew ikkupjaw ix-xogħol ta' Tevet fosthom insibu wkoll anke lil Aġuż de Soldanis, insibu lil Gianfrancesca Bela, it-tnejn jitkellmu fuq il-passa tal-għasafar, isemmu il-paranji huma l-imnasab fejn kienu jaqbdu it-ter tal-Priża. De Soldanis isemmi wkoll każ interessanti fejn flimkien ma' kavallier Franċiż, Turgot, Etienne François Turgot, żaru numru ta' għerien madwar il-kosta Awċija u ġew wieħed mill-għerien sabu għasfur żgħir iswed li skont De Soldanis kien jinten ħafna, però ma kinux jafu x'inhu dal-asfur. U De Soldanis isemmih bħala l-asfur ta' Għawdex fil-manuskritti tiegħu. Illum il-ġurnata, anke grazzi għax fl-aħħar ta' sin instabet kolonja ta' dawn l-għasafar propju f'wieħed mill-għerien li jsemmi De Soldanis, illum nafu li huwa il-Kanġu ta' Filfla, kien qed jirreferi għall-Kanġu ta' Filfla. Wara De Soldanis imbagħad kien hemm oħrajn li għamlu biss riferiment għal numru ta' għasafar li kienu ipassu fil-Gżejjer tagħna sal-1843. Wieħed mill-persuni importanti f'dan il-qasam huwa Antonio Xkembri. X'kontribut ta' fl-ornitoloġija Maltija? Fl-1843 Antonio Xkembri kiteb il-Katalogo Ornitoloġico del Gruppo di Malta. Dan huwa l-ewwel xogħol iddedikat kompletament kollu kemmu għall-għasafar ta' Malta. Fih isemmi lista pjuttost twila ta' għasafar meta jidhru jekk ibejtux jew le u jagħti deskrizzjoni importanti ta' asfur ġdid li Xkembri ħaseb illi kien asfur ġdid għax-xjenza, propju bħal każ ta' De Soldanis kien qed jirreferi għal Kanġu ta' Filfla u kien semmih tal-Assidroma melitensis. Però sena wara Strickland, ornitologu Ingliż, kien għamel deskrizzjoni u sab illi huwa l-istess bħal Kanġu ta' Filfla li jinstab fl-Atlantiku. Illum il-ġurnata meqjus bħala sottospeċi il-Kanġu ta' Filfla. Insibu kittieba oħra bħal Charles Wright, William Grant u Giorgio Crispo Barbaro. Kienu ħafna kemm Maltin u kemm barranin li fis-seklu l-aħħar tas-seklu 18 bidu tas-seklu 19 taw kontribut l-ornitoloġija Maltija. U fosthom insibu lil Charles Augustus Wright. Wright kien ġi Malta bħala tifel,
mal-ġenituri tiegħu, missieru kien ġurnalista u kien imprenditur, beda gazzetta f'Malta, il-Malta Times and United Service Gazette, u Charles Wright għex għal 35 sena fil-Gżejjer Maltin. U tul dak il-perjodu nistgħu ngħidu li kien l-awtorità fejn jieħdlu l-asafar. Ippubblika numru ta' xogħlijiet fil-ġurnal Ingliż The Ibis u kien ukoll pjuttost għajjur anke x-xogħlijiet tiegħu. Ma tantx kien iħobb iħalli ħadd ieħor jidħollu fl-għalqa tiegħu tal-ornitoloġija. William Grant ippubblika lista ta' asafar, booklet ta' 26 paġna bl-ismijiet bl-Ingliż, bil-Malti u bl-isem xjentifiku, però sempliċement lista, kien iktar interessat fl-ortikoltura, kien wieħed milli beda anke il-Horticulture Society, u Crispo Barbaro l-istess kien dilettant ta' ħafna affarijiet u ippubblika biex ngħidu hekk speċi ta' fuljett bl-ismijiet Maltin, Ingliżi, Taljan tal-asafar li jidhru fil-Gżejjer Maltin. Irridu ngħidu li ħafna minn dawn in-nies kollha ikkupjaw jew bbażaw ix-xogħol tagħhom fuq ix-xogħol ta' xkembri. Insibu wkoll pubblikazzjonijiet u katalgi ta' kollezzjonijiet ta' asafar ibbalzmati. Wieħed irid jiftakar li l-ornitoloġija sal-1960 kienet dik li tissejjaħ il-shotgun ornithology. Jiġifieri l-asafar kienu jiġu studjati wara li jinqatlu. Jinqatlu jiġu balzmati u jistudjaw il-karkassi. Ħafna drabi dik kienet il-bażi tal-ornitoloġija. Il-Mużew tal-Università kellu kollezzjoni li sfortunatament ma kienx f'kundizzjoni tajba, jgħidu ħafna biex ngħidu viżitaturi li marru jaraw il-kollezzjoni u meta Giuseppe Despot li kien il-kuratur tal-sezzjoni tal-Istorja Naturali ġewwa l-Università laħaq ukoll kuratur tas-sezzjoni tal-Istorja Naturali fil-ħdan id-Dipartiment tal-Mużewijiet fl-1922 iddeċida li parti mill-kollezzjoni li kien hemm l-Università trasferija l-Belt. Sfortunatament ħafna minn dak il-materjal inqered fi żmien il-gwerra. Insibu żewġ listi, it-tnejn magħmulin minn Despot, sempliċement però listi mingħajr ebda informazzjoni, mingħajr numru ta' katalgu, listi ta' asafar li kien hemm fil-kollezzjoni tal-Università. Fil-Mużew tal-Istorja Naturali nsibu wkoll kollezzjoni ta' asafar ibbalzmati. Fil-Mużew tal-Istorja Naturali il-kollezzjoni tal-asafar ibbalzmati illum tilħaq l-10,000 eżemplar. Għandna wkoll numru oħrajn, il-kollezzjoni mhix biss asafar ibbalzmati, imma hemm bajd, bejtiet, skeletri u isservi bħala sors ta' riċerka kemm studenti Maltin kif ukoll studenti barranin. Numru ta' pubblikazzjonijiet biex ngħidu hekk mhux bħala kodba ma aktar bħala biex jiġu korreġuti xi żbalji ta' identifikazzjoni ta' asafar, speċjalment asafar rari li deru darba jew ftit inqas minn 10 darbiet fil-Gżejjer Maltin u kienu identifikati ħażin u daw ġew korreġuti f'pubblikazzjonijiet kemm lokali kif ukoll barranin. Li nixtieq ngħid ukoll illi bħalissa wieħed mill-proġetti li qed jaħdem fuq il-mużew li qed naħdmu bħalissa fil-mużew huwa propju li nippubblikaw l-istorja tal-kollezzjoni tal-asafar, l-istorja mhux biss x'għandna asafar ma kif waslu hawnhekk, min kienu dawk li għamlu donazzjonijiet tagħhom, min kienu l-balzmaturi,
u anka it-teknika li ntużat matul is-snin fil-balzmar tal-asafar. Il-kollezzjoni għandha eżemplari li jmorru lura għall-1853 propju ta' Charles Augustus Wright u materjal li pratikament ta' sallum il-ġurnata. Il-materjal jiġi kifat bħala donazzjoni, però ikonna wkoll numru ta' konfiski mill-pulizija, mid-dwana li mbagħad jiġu depożitati u jiffurmaw parti mill-kollezzjoni nazzjonali. B'hekk rajna li dawn il-kitbiet isaħħu l-arfin tal-istorja naturali ta' pajjiżna. U b'hekk wasalna fit-tmiem ta' programm ieħor. Narawkom għall-imiss.